Merħba, illum ser ikun qegħdin naqraw il-ktieb Rumpelstiltskin. Darba waħda kien hemm taħħan fqir li kellu tfajla ħelwa u bil-għaqal. Jum foslu taħħan mar fil-kastell u talab biex jintaqa' mas-sultan. Meta s-sultan sejjaħlu, it-taħħan għarfu li t-tifla tiegħu kienet kapaċi taqtel it-tiben f'deb. Kif sema hekk, is-sultan ħareġ ordni biex it-tifla tat-taħħan tinġib fil-kastell. Malli waslet, il-sultan tella l-tfajla ġo kamra mimlija tiben fit-turretta u ordnala ġiet tażel dan it-tiben kollu f'deb dal-lejl, inkella nitfek f'qita. Is-sultan sakkar lil bint it-taħħan ġo l-kamra u mar jorqod. Ma kienetx taf x'se taqbad tibki u tolfoq. Fil-pront der nanu qsajjar u b'vuċi mielsa saqsija għaliex qiegħda tibki. Kuntatlu l-istorja kollha, in-nanu qalla tinkwetax binti, issa nażel dan it-tiben f'deb jiena. Imminti ser ittini lura, intik din il-ġiżirana weditu u sa filgħodu in-nanu għażel it-tiben kollu f'deb. Malli seb ġdid, is-sultan mar ħdejn it-tfajla u kif ra dak id-deb kollu baqa' bħalqu miftuħ u ħabb pjaċir ħafna. Is-sultan rid iktar deb. Ħal it-tfajla ġo kamra akbar u qalilha tittażel dan it-tiben kollu f'deb dan il-lejl, inkella nitfek f'qiegħ ta' ċella. Mill-ġdid reġa' sakkara fil-kamra u t-tfajla reġa' bdiet tibki. Għal darb'oħra in-nanu reġa' ġie. Jekk nażillek kollu f'deb, settini din id-darba saqsija. It-tfajla offriklu iċ-ċurketta l-fidda tagħha u n-nanu għamel il-lejl kollu jażel it-tiben f'deb. Malli sabaħ is-sultan mar jara fiex kienet waslet it-tfajla. Feraħ ħafna meta ra dak id-deb kollu f'deb u iktar għamel żaqqu. Ħal it-tfajla fl-akbar kamra tal-kastell li kienet mimlija tiben u qalilha jekk tażel dan it-tiben kollu f'deb sa sbieħ il-jum issir il-mara tiegħi. Is-sultan sakkar il-kamra u telaq lem u t-tfajla bdiet tibki mill-ġdid. Id-darba meta n-nanu reġa' ġie jara, it-tfajla qaltlu ma baqalix intik sinjur se nagħmel. Wedni li ttini l-ewwel wilti ir-reġina talab għan-nanu. It-tfajla aċċettat għax ma bassritx li jagħti issir il-mara tas-sultan. In-nanu qabad jaħdem u sa filgħodu tiben kollu f'deb. M'għandniex xi ngħidu kif is-sultan ra dak id-deb kollu magħżul kien kuntent ħafna. Ġweġ it-tfajla minnu fih u mhux ma kellhom tarbija. In-nanu reġa' feċċ biex jieħu t-tarbija li kienet weditu, imma r-reġina kienet insieta dik il-weda bkiet u talbitu biex iħallilha t-tarbija. Intom x'taħsbu li għamlet ir-reġina issa? Taħsbu li tagħtu t-tarbija tagħha? Aqraw il-ktieb Rumpelstiltskin biex issiru tafu x'ġara.